kun huwa l-metabolizmu meta qed tara persuna u persuna li qed tagħmel l-istess dieta u forsi għandha l-istess weight u l-istess qis u waħda forsi qed tonqos iżjed kilos mill-oħra. Ħanġiblek eżempju, kieku inti għandek oħtok tewmija bħalek eżatt ġifieri di, tajjeb Romina B. Tajjeb, Romina A, Romina B. U intom pereżempju għal-mod tal-kelma inti tagħmel l-exercise u ile. Romina A ħatara ħafna iktar bidla malaj minn Romina B. Għal-raġuni illi inti bl-exercise, speċjalment jekk kif inħobbu nsemmuha u nuru qed tuża il-weights, qed tuża ġismek bħala weight, dak li jgħidulu resistance training, mela għandek xi ħaġa tirreżistik, jew tirreżistiha inti, jew ġismek stess. Dak huwa ippruvat illi jistimula il-metabolizmu għax inti qed iżżid it-toning. It-toning bla ma trid allura ħajnaqqas iċ-ċans li tidher imdendla jew impaħbħa kif jużaw il-kelma Maltija tajjeb. U dak il-metabolizmu anke meta inti rieqda jew mhux qed tiċċaqlaq, żidtu xi ftit ta' kuljum u għal daqstant ħajtik ħafna iktar riżultati, apparti iktar enerġija, iktar pożittività, iktar clarity jgħidula bl-Ingliż ġifieri tirraġuna aktar mod ċar. Ġifieri dika bidla żgħira, Romina A u Romina B jieklu l-istess u waħda titrenja waħda le. Aħseb wara fatturi oħrajn. Eżatt. Kemm tixrob ilma? Kemm tixrob ilma u żgur għan-nies li qed jarawna jiena nkellem ħafna nies li jkollhom it-thyroid sewwa it-thyroid x'inhi hija glandola li tkun hawnhekk sewwa li tieħu ħsieb il-metabolizmu. Ikollok it-thyroid baxxa għandek il-metabolizmu slow. Ħadd taħraq iktar bil-mod. In-nies li għandhom it-thyroid baxx ikollhom inqas enerġija għalfejn għax dak il-makkiniżmu li jaħraq l-ikel biex itik l-enerġija mhix qed jaħdem daqs tiegħi jew daqs tiegħek li jkun forsi mhux hyper imma jkun maġġel.